L-Odwa tajba. Illum il-ħamis 30 ta' Settembru, l-aħħar jum tax-xahar. Nilqakom għall-qudiesa ta' kuljum li minn din il-ġimgħa bdiet tixxandar fuq TVM bejn id-9:09 u l-10 ta' filgħodu. Jiċċelebra din il-qudiesa Dun Charles Cheney li ġie ordinat saċerdot 19-il sena ilu. Illum il-Knisja tfakkar lil San Ġilormu, saċerdot u wieħed mid-dutturi tal-Knisja. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti illum f'din il-ġurnata fej qegħdin infakru il-San Ġilormu li kien saċerdot u duttur tal-Knisja, niftakru wkoll kemm hija importanti il-kelma tal-Alla għaliex dan il-qaddis tana il-Bibja kif nafu għallum, iġifieri bl-ilsien tagħna. Dak iż-żmien bil-Latin iżda kif nafu il-kelma tagħna hija tradotta bil-lingwi kollha tad-dinja. U għalhekk tajjeb illi f'din il-quddiesa nitolbu l-Alla biex permezz tal-kelma tiegħu jispirana u jagħtina l-imħabba tiegħu. Nitolbu maħfra lill-Alla u ngħidu flimkien nistqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfirna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla int nissilt fis-saċerdot San Ġilormu imħabba kbira u qawwija għal kotba mqazza, għamel li l-poplu Nisrani jfittex dejjem iżjed l-għajxien spiritwali tiegħu fil-kelma tiegħek u jsib fiha l-għajn tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u mek jgħixu jisaltna flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Nehemija. F'dak iż-żmien il-poplu kollu nġabar flimkien fil-misraħ ta' quddiem bib l-ilma u talbu lill-Eżdra l-iskriba biex iġib il-ktieb tal-liġi ta' Mosè li l-mulej kien tali l-Iżrael. Kien l-ewwel tas-7 xahar. Mela u Eżdra l-Qassis ġab il-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mas-sebħ sa nofsinhar qara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq palk tal-injam li kienu waffqu għall-okkażjoni. Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien filgħoli il fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wifqa u Eżdra birek il-mulej Alla l-kbir u l-poplu kollu bdejhom merfuqin il-fuq wieġeb. Amen, amen. U nxteħtu għarkubtejhom buċċhom fl-art jagħtu qima lill-mulej. Il-Leviti għadu jgħalmu l-liġi lill-poplu u l-poplu baqa' wieqaf fejn kien. Dawn qraw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftiem, fissruh u spjegaw il-qari. Imbagħad Nehemija li kien il-gvernatur, Eżdra l-Qassis u skriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħalmu l-poplu qalu lin-nies kollha.
Dan hu jum qaddis ikkonsagrat lil mulej Alla tagħkom. Titniktux u tikpux, għax il-poplu kollu kien infexx jibki meta sema' kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom, morru u kulu laħam imsemmen u xorbu imbit ħelu. U lil dak li ma ħejjewlu xejn, ibatulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej, la ssewdux qalbkom, għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. U l-Leviti komplew iqawwu qalb il-poplu u jgħidulu, isktu, dan hu jum qaddis, la ssewdux qalbkom. Imbagħad il-poplu kollu telaq biex jiekol u jixrob u jibgħat jaqsam ma' ħaddieħor u biex jagħmel festa b'ferħ kbir għax kien fehem dak kollu li kienu għalmuh. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Flimkien, il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem il-kull min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' l-dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-asel u mill-qtar tax-xhieda. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 oħra u bagħathom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmurru. U qalilhom il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pup. Tieħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qriq. U fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu, l-ewwel għidu islim lil din id-dar. U jekk ikun fiha ikun hemm min iħobb islim, jistrieħ islim tagħkom fuq. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fiha tmorru u jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom, fejqu il-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-salta ta' Alla waslitilkom. Imma il-belt li fiha tidħlu u ma jilqawkomx, uħorġu fil-plassis tagħha u għejdu sat-trab ta' beltkom infarfru minn ma' riġlejna u nħallu ħalikom. Imma kunu għafu dan li s-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma
milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Tifħir li l Kristu. Il-ħsat huwa kbir, iżda il-ħaddiema huma ftit. Din is-sentenza ta' kull sena aħna nisimgħuha fil-jum tal-vokazzjonijiet, jiġifieri meta l-Knisja fid-dinja kollha tkun tixtieqna u tħeġġiġna biex aħna nitolbu għal vokazzjonijiet, speċjalment dawk reliġjużi u saċerdotali. Iżda kif anki ħeġġiġna wkoll anki l-Arċisqof tagħna illi vokazzjonijiet anki taż-żwieġ u tajjeb illi nitolbu għal vokazzjoni tal-miżżewġin. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna mhuwiex sempliċement għaliex qegħdin naraw il-Ġesu illi huwa preokkupat għaliex m'hemmx ħaddiema biżżejjed biex jaħdmu fl-għalqa tal-mulej. Iżda hija aktar minn hekk. Hija s-sejħa li Ġesu qiegħed jagħmel biex aħna bħalma hu għamel dik is-sejħa li toħroġ mid-dialogu bejn l-iben mal-missier, aħna wkoll għalhekk iridu nitolbu bil-qalb għax din hija mitluba minn Alla biex aħna nitolbu għal vokazzjonijiet. Ħalli bekk din il-kelma li aħna inxandru ma' kullum kien kif iħeġġiġna anki il-qaddis ta' din il-ġurnata San Ġlormu fejn jgħidilna illi min ma jafx il-kelma tal-Alla ma jafx il-Kristu, għalhekk kemm huwa importanti li din il-kelma tixxandar mad-dinja kollha. U għalhekk kif naraw anki fil-Vanġelu f'partijiet oħra huwa sejjaħ lil dawk li ried. U għalhekk aħna rridu naraw illi kemm huwa importanti illi inħossu ġo fina din is-sejħa. L-ewwel nett aħna għandna s-sejħa biex inkunu qaddisin kif hu Alla huwa qaddis. U għalhekk din is-sejħa għandna nħossuha kontinwament. Iżda fuq kollox irridu nħossu s-sejħa illi nagħmlu r-rida tiegħu. U għalhekk rajna mill-ktieb tal-Profeta Neħemija fejn jurina kemm hija għażiża il-kelma ta' Alla meta aħna rajna illi meta raw il-liġi ta' Alla quddiem il-poplu infex jikbi u infex anki jadura din il-kelma ta' Alla. U għalhekk aħna rridu nagħmlu l-istess, nożżu din il-kelma għaliex dak li qed jgħidilna hu li anki qed iwaslilna is-sliem il-paċi fid-djar tagħna bħalma qrajna llum fil-Vanġelu. Anki llum qegħdin naraw illi kemm huwa bżonjuż illi aħna inħallu lil Alla jidħol fil-qalb tagħna fid-djar tagħna u aktar u aktar anki l-kelma tiegħu. Irrid infakkarkom illi ż-żmien tal-Profeta Neħemija kien żmien diffiċli ħafna. Kien żmien fejn il-poplu tal-Antik Testament kien ġie lura mill-jasar tal-eżilju tal-Babilonja. U nista' ngħidu hekk inqabluh ma' żminijiet tagħna li huma żminijiet diffiċli, mhux biss minħabba il-pandemija, imma anke żminijiet diffiċli fejn aħna naraw dan in-nuqqas ta' vokazzjonijiet, dan in-nuqqas illi aħna inwieġbu għas-sejħa ta' Alla. U għalhekk bħal profeta, bħal San Ġlormu u bħal Ġesu aħna rridu inħarsu lejn Alla u nagħmlu r-rida tiegħu bil-fedeltà kollha u anki billi ma naqtawx qalbna għax Alla huwa magħna. U għalhekk inkomplu f'din il-quddiesa nitolbu għalina l-koll biex aħna fid-djar tagħna inkomplu inwasslu din is-saltna tal-Alla lil kulħadd. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
Aħna nagħmlu t-tifkira ta' San Ġlormu u tal-ħidma kbira tiegħu għat-tixrid tal-kelma t'Alla, nitolbu lil Alla llum il-grazzja li nożżu din il-kelma. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, hija turina t-teżori tal-Kotba Mqazza ħalli narfu l-erf u d-den li jinsabu fil-kelma tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Ġlormu, il-poplu tiegħek jaqra l-kelma tiegħek biex fil-meditazzjoni isib l-ispirazzjoni kollha li għandu bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex issejjaħ aktar żgħażagħ biex b'qalb ġeneruża ikunu lesti iwieġbu għas-sejħa tiegħek għal ħajja ikkonsagrata lilek. U bekk inti twassal il-kelma tiegħek satru fl-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, inti rid li San Ġlormu jkun għalina eżempju ħaj tal-imħabba l-Kotba Mqazza. Għatina li bħalu nitalmu u nittrawmu fil-qdusija biex inkunu perfetti u mħejjija għal kull emil tajjeb. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li naħsbu sewwa fuq il-kelma tiegħek kif kien jagħmel is-saċerdot San Ġlormu, ħalli bekk nitħejjew aħjar biex nofrulek il-vittma tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien inrodulek ħaj bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-tifkira ta' San Ġlormu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha ntennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam
tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll għal-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkija tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni, u nroddu lek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li neħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqaddsom Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jiena talilek Alla missieri tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa fl-imkienu bil-qalb nitolbu fl-imkien it-talba tal-missiena. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfinna d-nobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom misliem nagħtikom misliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fida l-Knisja tiegħek. Għad jastrimu l-għaqda li inti trid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċ tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħħi id-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex it-qarbina li għamilna ferħanin bit-tifkira ta' San Ġlormu, tħeġġiġna għat-talim qaddis tiegħek biex nifmuh sewwa u nimxu fuqu u hekk naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum fuq TVM minn mixxejja minn Dun Charles Xini. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Grazzi tal-għenaqtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana ħlesejna u qafmana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima u il-inti jomna li kismat tal-tana. Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tagħammet fix-xmara Ġordan. Missinna li inti fis-smewiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum maħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missilli ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twetalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfinna d-nubitna ħlisna minn-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-dawl meta sina Ġesu Kristu wera ruq minnu fit-tieġ ta' Kana. Missilna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missilli ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfinna d-nubitna, eħlisna minn-nar tal-infen, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tad-dawl meta sina Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missilna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missilli benu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima u l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twiltalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfinna dnubitna ħlissa min-nar tal-inferno. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar l-għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-raba misteru tal-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli il-Muntanja Tabor. Nissinna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa bekk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missilli benu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missinna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li trid inti kif is-sema hekk da fl-ard. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missilli bennu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima u l-inti jomna. Għalik ismat tal-btana Ġesu li twiltalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfinna dnubitna. Eħlisna min-nar tal-infern. Hu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slima lik li lek inajdu, għaliex aħna turufnati u li teva, li lek nitniedu, aħna li nikbu u nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avokata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missinna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema da fl-ard. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missilli bennu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purkatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena, Kristu ħnina. Kristu ħniena, Mulej ħnina. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu l-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana, Missier eternalla. ħenna lina,
Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, il-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li zjed safja, itlob għalina, li zjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisboq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Michele Arkanġlu. San Michele Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Iftaħ bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek l-libnu fik Marija għedet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina,
Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl Missilna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Gilormu, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqadsa u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.